25 ta' Diċembru, it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Messija kien ilu mwiegħed sa minn mijiet ta' snin. Kienet ta' preparazzjoni għalih l-għażla ta' poplu li sar il-poplu ta' Alla. Ħabbruh il-profeti, xtaqu l-poplu mażul, speċjalment meta ħassruhu mafus mill-ġnus barranin. Meta mbagħad waslet il-milja ta' żminijiet, il-mulej twilet minn mara jisimha Marija. Għalkemm miż-żewġa ma' Ġuseppi, raġel ġust, hija baqgħet verġni fit-twelid tal-iben waħdini tagħha, għax dak li sar fiha kien opra tal-Ispirtu Santu. Fit-twelidu fil-faqar ta' Ar ġewwa Betlem, l-ewwel magħrufuh kienu r-rajja, imma hu ġie għall-bnedmin kollha, fqar u għonja bla differenza ta' xejn. Minn dakinhar ta' twelidu, id-dinja bdiet tisma' s-sejħa ħalli timxi warajh. Il-poplu ludi ma baqax waħdu bħala l-poplu ta' Alla. Bdiet isseħħ il-fidwa tal-bnedmin kollha, ta' kull lewn, ta' kull razza u ta' kull żmien. Il-25 ta' Diċembru kienet il-ġurnata li fiha d-dinja Rumana kienet tiċċelebra it-twelid tax-xemx, f'dak iż-żmien tas-sena il-ġurnata terġa' tibda titwal. L-insara għażlu din il-ġurnata biex fiha jiftakru u jifirħu bit-twelid ta' Ġesu Kristu, ix-xemx ta' dejjem u d-dawl ta' kull bniedem. Il-ferħ tal-miliet, it-tiżjien tat-toroq, ir-rigali li nagħtu lil xulxin, suppost li huma sinjal li jfakkruna li Ġesu Kristu tweled ġewwa fina u li qed jgħix fil-qalb tagħna. Flimkien mar-rigali, in-nisrani wassal lil Kristu bil-kelma u bl-inġiba u b'messaġġ li jibqa' jinħass għal wara iż-żmien tal-miliet ukoll. Dan li ġej huwa qari mid-diskorsi tal-Papa San Iljun il-Kbir bit-titlu Għaraf o Nisrani il-kobor tiegħek. Eżies, illum twilet is-Salvatur tagħna ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn hi imwielda l-ħajja, dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u mlietna bil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda huwa msejjaħ, għax Sidna li qeret id-dnub u l-mewt bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għall-premju, jifraħ il-midneb għax huwa mistieden għall-maħfra, jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għall-ħajja. Għax l-iben ta' Alla fil-milja ta' żminijiet kif fassal Alla fil-pjan għoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħalliq tagħhom. U hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li biha hu kien ħareġ rebbieħ. Għalhekk aħna neħtieġu li ninażlu li ninżaw il-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sehem fit-tnissil ta' Kristu irridu niġħdu l-emejjel tal-ġisem. Għaraf o Nisrani, il-kobor tiegħek, int li isseħebt ma' Alla fin-natura tiegħu, la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-liema rasu ġisem inti membru. Żomm f'moħħok li inti inqtajt minn taħt is-seta tad-dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-Mumudija sir tempju tal-Ispirtu Santu, qis l-Ispirtu hekk qaddis jammar fik. Ma tkeċċieħx minnek b'emejjel ħażiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u id-demm ta' Kristu. U inti, wellit lil Ġesu f'qalbek u f'ħajtek, neħejt id-dlamijiet ta' dnub bis-sagrament tal-qrar biex tkun tista' tilqa' ġewwa fik lid-dawl ta' dejjem fit-qarbin imqaddes. Se tkompli tgħix b'tali mod li l-miliet tkun tista' tkompli tiċċelebrah is-sena kollha għax il-mulej se tkompli tħallih jgħix f'qalbek bil-mod ta' kif tgħix il-ħajja tiegħek li tkun toġbu.
Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, li ta' kull sena tferraħna fl-istennija tal-fidwa tagħna, għamel li aħna bħalma nilqgħu bil-ferħ lill-ibnek il-waħdini fid-dej tagħna, hekk ukoll jistħoqilna narawh bla biża' meta jiġi b'imħallef tagħna. Nitolbu dan bl-istess Kristu Sidna. Amen.